Dan huwa proġett tal-Gvern Nazzjonalista illi l-Gvern Laburista illum qiegħed jieħu l-frott tiegħu. Għada ser ninaqdu mal-Unjoni Ewropea f'dik li it-trasmissjoni tal-elettriku. Sissa konna l-elettriku li nużaw aħna hawnhekk niġġenerawh hawn Malta fil-power stations tagħna. Min għada nistgħu nixtru l-elettriku mill-Ewropa. Ara x'partit viżjoni. Ġimgħa li għaddiet jew ftit tal-jimilu, il-Prim Ministru Joseph Muscat mar jitfi fost ħafna xinxilli, fanfarunati, medias u kameras il-power station tal-Marsa. Tafx ma qalilkomx? Ma qalilkomx illi qed jitfiha bis-saħħa tal-proġetti tal-Partit Nazzjonalista. Bis-saħħa tal-interconnector illi ser jibda jitħaddem għada.